هو سال المومنت اللي كنا نها فنا نستنى في الفترة اللي نستنيه من أكتوبر من لو الدربة لنت أيت ما دين البرسوناليتا بيتوست differenti mill-li mdori jinnaraw fuq il-televizjoni Malti għandu ċertu kif naqbad ngħid biex ma nużax il-kelma arroganza x'tajt. M'hemmx kelma huwa naqra arroganti ma mhux se ngħidlu. U allura nixtieq illi nuruh illi aħna nies vera alright u nagħtu ċabċipa kbira lil Lou John Bindi. Sorry, nasab ma semanix. Lou John Bindi! Sorry, ta, sorry. Tejt mux ta' noħroċ. PJ, mulli ċekja xin. Ma din id-diska ma tarax. Sorry. PJ, ma rix nisma di diska mill-li pjaċiri minix persuna. Mux bizzeja ġejt fuq tal-program, ja. Jina irrit id-diska tijaj, beautiful, u? ħana, ma jridx joħroġ. Id-diska nħalluha għal Mariangela Laws biex toqgħod nagħmilha Zokra, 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 Zokra Maria. It-tfawlu beautiful ħana ħinsuha ħieqa joħroġ. It-tfawlu beautiful, għax beautiful ħossu. Thank you. Lou John Bindi! Zokra. Niqfu. Zokra. Lewis. Mariangela. Lewis. Mariangela. Lewis. Għandi pjaċi. Tantiħor, diġant għajna, ma nistax nifem. L-ewwel ħaġa nirringrazzja aktar li ddeċidejt li tagħmel intervista esklusiva fuq ħadd-tagħlik. Dan ifisser li inti għal f'kemm ma tammettix il-programm tħobbu. Kontra qalbi. U naturalment illum l-affari tiegħek ser isiru affari tiegħi fl-aħħar. Kemm int ħelwa mhux hekk. Għax ma tgħidilhomx kemm ilek tibat li f'ajtu li mobile biex niġi fuq dal-programm. Ejdilhom! Jien naf li tħoss xi ħaġa lija ta' Mariangela Laws. Ej jgħidilhom. Kulħadd tħoss xi ħaġa lija. Le minti speċjalment inti vera tħoss xi ħaġa lija. Mhux hekk. Naf Mariangela Laws. Ara ħanibdew bil-mistoqsijiet għax inkella nibqgħu għaddejjin u peress li qed taħseb li qed inħoss xi ħaġa lik u għandek żball kbir jiġifieri nibqgħu għaddejjin. F'ajtuli mobile minn filgħodu sa filgħaxija taħseb fija. Jekk tgħid kelm oħra ngħid il-mobile tiegħek. Taf kemm ilek biex iġibni f'dar il-programm. Min kollox għamlek. Minn Ottubru. Min kollox. Jekk qed taħseb però. Tin il-kamera, please, tin il-kamera, tibka. Min kollox għamlet dil-persuna Mariangela Laws biex niġi fuq dan il-programm. Iva, sinjuri. Tuni kamera, please. Għamilt verament minn kollox illi għaliex inħoss li huwa l-mument li l-affari tiegħu. Kif diġà qatt isir l-affari tagħna fl-aħħar. Mhux l-affari tagħha tiegħu, hemm ixi l-affari tiegħu. Mela, nagħtu mill-ewwel, ħanipprova nippreżenta bħala. Diġ daħqaj. Għax verament ix funny. Laqas int. Saqsini. Mela. Ħanibda, anzi taħan, ħanitkellem kif titkellem inti fil-programm. U allura sinjuri ngħaddu għall-ewwel mistoqsija tagħna llum fil-programm ħadd tagħlik. Sorry, inti naħseb qed timi ta' il-defni. Le, laqas xejn. Inti sirt pjuttost popolari mill-programm minn imissu. Sorry. Skużani. Il-programm minn imissu? Le, jiena m'għandix naqsam affarijiet ta' farsa u affarijiet hekk. Jiena ovvjament minn Bindi Minas, programm ta' ġurnaliżmu investigattiv, mhux programm tal-qamel bħal tiegħek. Iva, Bindi Minas, fejn l-affarijiet tiegħek isiru l-affarijiet tiegħi. Ismani, mela. Naf li tiffansjani. Please! Ejta, ejja, ħares il-kamera. Ejt il-Malta wow dex kollha, insomma, liftut eluf li jaraw dal-programm medjokri bħal tiegħek li inti tiffanzjani. Ejdilhom! Ejja nkomplu tajjeb ħalli ngħidlek il-min niffanzja. Żgur mhux lilek, imma insomma. Inti xtaqtek inkun naf kif inti fl-intimità tiegħek. Intimità, tara, qed tisimgħuha nies, qed terġa' tavvanza lejja titkellem fuq l-intimità. Għax din persuna verament tiffanzjani lili. Naf, tox tiddejjaq tgħid, ma ġara xejn.
Mux raċe, naf li tiffansjani. Inti tossok daqsek sabiħ, ġifiri. Lela, għaxe, ma naf li tiffansjani. Tossok popolari? Inħosni popolari, mux daqs, Kjara, x'Kjara kibriti la rasa, per eżempju. Infatti, l-Kjara. Ma kibriti li x'Kjara? Kibriti la rasa, x'infatti, aħna stilnija fuq bindi majnas, u ovvjament pal ħafna nis. Mux bħalek, fuq bindi majnas, ovvjament mux bħalek, ma ċikinjaċ. Inti ma ċikinjaċ, ma Kjara, ċikinjaċ. Kjara, hija ċikin oħra. Isma, sorry nagħdu dal-programm tiegħek, Kjara hija parti mill-programm tiegħek, jiena l-Kjara nħobba ħafna, forsi Kjara ma tiffanzjakx u jiena nifanzjak xi ftit skontok, forsi għalhekk ġejt. Ammettija? Jiena joġobli ħafna xarek allura. Grazzi, infatti qed tajtu bħal tiegħi. Le inti tajtu bħal tiegħi, għax jiena dejjem hekk xari, ġifieri. Inkomplu, għaddi l-mistoqsija. Naħseb aħjar inkomplu. Inti għadt li b'sirt pjuttost popolari u ma kibritlekx rasek, mhux hekk? Le, naħseb qed titkellem fuq xi ħadd ieħor inti, naħseb qed titkellem fuq dak il-Purċinell kuġin tiegħi Lubondi da kibritlu rasu. Żom sekonda. Issa nkellmek fuq Lu John Bindi. Ħanitkellmu, skużawni, inti Lewis, ħanitkellmu fuq Lu Bondi iktar tard. Marjanġela. Minn hawn aħna morna nistaqsu lin-nies il-poplu x'inti ta'. Żokra. Għana morna nistaqsu l-poplu x'jaħseb fuqek. U naħseb l-interessanti illi tkun taf u nispera li wara da servizz. Mela le. Kif tgħidlu inti ma tikbirlekx rasek. Mela le. Tit tara? Mela le, tfaw. Ħana raw in-nies jaħsbu fuq Lu John. Lu John Bindi, m'għandix idea minnu. Lu John Bindi. Le, ta' qatt ma smajt bih. Lu John Bindi. Le, ta' m'għandix idea minnu. Lu John Bindi. Barani dan. Lu John Bindi, dak ta' xaru Bob Nuċċali, jo. Ej, u nafu ta' ma' ta' nisma' diska tiegħu naqbad ndawwarlu. Mela, x'taħseb? Kemm inti ħelwa, vera ħelwa. Grazzi tal-intervista lina ħelwa, ma mhux hekk staqsejtek jiena. Saqsini. Dan għajdi, x'taħseb, ħadd ma jafek. Mhux ovvja ma jafunix. Għaliex? Jekk inti intervistajt nies illitterati, ta' fejn jgħodu fil-fla fejn m'għandhomx televiżjoni. Illitterati. Kemm taħsibni m'iniex infurmati, naf li dawn in-nies huma tal-Where's Everybody ta'. Iva, għalhekk huma. U naf x'jiġri fil-Where's Everybody għax Peppi Joe, Iva, ma jħallihomx jaraw bindi majnas, iġalhom jaraw xarabank biss l-nies. Kemm ħaġa xarabank il-ġimgħa u bindi majnas il-ħar. Ma naf li iġalhom jaraw xarabank biss ma jarawx lili. Ovvjament għax aħna kompetizzjoni tajba bindi majnas, mhux vera ta' ġurnaliżmu investigattiv. Inti mela tipprova tikkompeti lill-Lubondi jew il-xarabank. Peppi Joe jiena aħjar minn kulħadd. Inti aħjar minn kulħadd. Da żgur kompli għax vera ta' qaċċajt. Kompli. Alright, u għat id-din kompli la mandek xiktar risposti aħjar għalik. Kif qed jaffettwak dan is-suċċess kollu li jittajt li għandek? Xej, għatlek normali, ma kibritlix rasi jena bħal Kjara. Inti mi għaw minn dejjem kont antipatku? Le, qatt ma kont antipatku, naħseb mhux fuq qed titkellem iżda fuq dak il-Purċinell kuġin tiegħi. Le, hu paċenzja, u għet ma ngħid Purċinell lil-ħadd. Lubondi. Speċjalment il-Lubondi li huwa ħabib tiegħi. Ma huwa kuġin tiegħi, ma ndejjaqx ngħid. Naħseb li kibritlek naqra rasek, imma insomma. Qed titkellem ħafna fuq Lubondi. Illi jiena ninżalu l-kappell u naħseb illi huwa wieħed mill-aħjar ġurnalisti li qatt kien hawn Malta bir-rispett kollu lejk, l-aħjar preżentaturi u aħna allura staqsejna lil di d-daħqa vera antipatika. Staqsejna lil jekk titħaqx tagħmel pjaċir lilek innifsek qed ma tilħaqx. Sorry, ma vera fani inti. Fani u kol. Ma ġibtux għawek, għax daċċi kini għor. Għax Iva, il-Lubondi instidintu u kol u rrifjuta li ġi għax dak chicken iħor. Mux għax chicken, għax inti arroganti, bil-rispett kollu. Ma kif ġejt inti? Ismani, li jina ġejt għall-ewel programma, ma konċ nafla għansi pli, għax tu għab li konna s-siba. Mela l-fej stidintni? Stidintek biex naqla għalek naqra l-ura. Vera, mux għed nħossa bħalis. U biex nkomplu naqra l-min tirħin kollu, tħossa ruħi. Mux għed nħossok taqla għalek. Le, ma dakax ma tix tammetti l-ek tħok rasi. Da' skem għammettejt inti li tiffansjani. L-ek tħok xarek jew il-parrokka. Nafli tiffansjani, miljun elf telefonnata li Marija Angela biex niġi fuq il-programm mediokri ta' ħadd tal-li. Għaf naqra ila li xiena għamilt intervista lil Lu Bondi, il-kuġin tiegħek u għatlu biex jadilek daqsxejn ta' messaġġ jekk tagħmellek mistoqsija Lu Bondi. Mhux hekk hekk m'għandux il-witch u jiġi fuq il-programm tiegħek. Mhux ovvja. L-ħaġa kif titkellem fuq il-programm tal-għax dan huwa programm tal-familja. Alright, u għandek tkun taf illi fit-televiżjoni hemm kliem li ma tistax tuża.
Jiddispjaċi. Tajjeb. Mela, lu nirringrazzjaw il-bambin illi lu bondi huwa ħafna iktar edukata volja ġej mill-istess familja tiegħek. Kien hawnhekk il-mistoqsija. Lu Johnny, lu int dejjem kellna relazzjoni stramba ma' xulxin. Fil-partis tal-familja konna niġġieldu biex nieħdu il-limelight biex naraw min se jkun l-iktar importanti. Wkoll ngħid li ħafna drabi kont nirbaħlek jien. U allura konti nalaqt fik innifsek, konti siba diffiċli biex tesprimi dak li int fil-verità. Però il-medja donna solviet lek din il-problema u ħrixt minn din il-fostqa tal-familja. Spjega li kif għamilta. Kemmu ħelu, mela ħan nibda nirrispondi ħellu illu bondi dak il-Purċinell. Le, terġax tajlu Purċinell. Lu bondi, number one, il-limelight ħattu int għax int għandek rasa kbira isa bozza tal-mija, mhux mimlija bl-erf, ta' mimlija bil-gas tossiku għalhekk tixel rasek, ja rasek kbira. Number two. Intaw ċi wkoll ġifieri. Ħalli ninspiċċa ħan wieġbu dak il-persuna jiena. Number two, tgħid li inta kont kalm x'qal jiena kont ninħeba kont magħluq ġovija nnifsi. Ta' żgur li kont magħluq fajnejk huma għax kull meta kont tkellimni int kuġin tiegħi kont inwarbek, kont ndawwar wiċċi la ġenba biex in-nies ma jindunawx li inti tagħmel parti mill-familja tiegħi. Fimt? Għalhekk. Ħaġa oħra rrid ngħidlek. Iż-żejt fl-aħħar jitla' fuq l-ilma u Malta kollha taf li fil-familja tagħna issa ħareġ it-talent fija. Lu John Bindi u mhux inti Lu Bondi, all right? U ħaġa oħra, int ikraħ Lu Bondi u jien żabih. U titkellem fuq il-passat, ħanfakrek x'ħaġa fil-passat Lu Bondi. Missek tistin iżdidnek u ma tiġix, ħanfakrek fil-passat. Tiftakar inti waqt li kla tal-miliet fil-familja tagħna, eh? Kont tidħol fit-toilet u ddum imsakkar erba' sigħat minn għalik lil-lok tat-toilet kellu difett. Taf għalfejn? Għax kienet talqek u ssakrek it-tzija. Taf għalfejn kienet issakrek għax int ikraħ biex ma tbeżżax in-nies waqt il-partis tal-miliet. Lu Bondi, kompli. U ħaġa oħra, dak il-programm li għandu mhux Bondi Plus missu semmih, Loki Plus. Kompli, sorry. Nissu jisti. Mbagħad jekk ikun jismu Loki Majnas. Hawnhekk ġibu lili lillu Bondi. Lu Bondi, nerġa' nistiednek fil-programm tiegħek. Ejja fil-programm tiegħi Bindi Majnas ħanħollu. Kalma, kalma naqra. Isma' bdejna s-sena f'hekk flimkien ma tistax għal inqas tkun naqra aktar nice ma' n-nies ara ħana mill-lek mistoqsija oħra lu wara daqsxejn ejja. Mistoqsija oħra. Spjega li ftit Lu John kif qed tħossok issa li sfondajt b'mod daqshekk massiċċ fil-medja Maltija. Qed inħossni ħafna ħjar minnek Lu Bondi. Bir-rispett kollu. U sena u nofs oħra, Iva. Hemm probabilità li noħroġ għall-politika jiena wkoll. Le. Int bis-serjetà. Daqshekk? U ma min ħadd toħroġ? Tgħid mhux sa ngħidlek qed tħossok Peppi qed supporti ta' xara bank għandek xi ċans tippreżenta xara bank int. L-informazzjoni kienu kont patin ta' xara bank. Tgħid ma mhux se tippreżenta xara bank inti. Jiġifieri inti taħseb li jiena ħanikxef l-aġenda politika tiegħi hawnhekk? Jiena naħseb li ħadd ma ħivvutalek, jiġifieri oħroġ ma min trid. Jiena naħseb li ebda partit ma jkun iridek għax qed tidħol voti bi. Taħseb. Ċerta. Tivvutawlu intom. Please aġġel għax sar lil-ħin. Tivvutawlu? Jiddispjaċini għalik, ta' ġifieri. Jiddispjaċini ħafna għalik. Jimmus se nieħu l-500 żieda, grazzi. Please, għax inti għandek ħafna diġà hu. Mhux hekk? Aġġel li sar il-ħin, please. Nimporta, please. F'dal programm aħna dejjem biddaħqgħu nferħu n-nies, mhux kwiċċ l-askrija. Naf li tiffansjani. Isa kwiċċ l-askrija. Naf li tiffansjani. Mela, però hekk inti minn għalik li inti oriġinali ħafna. Sewwa u tilbes oriġinali u tagħmel ġarak oriġinali u tilbes innuċċali oriġinali. Aħna ftit ilu għarajna filmat ta' Peter Carbonaro waqt li kien fi pjazza u ħana rik kemm intix oriġinali. Peter Carbonaro minnu? Ħad tkun ta' fissa ara dal-filmat ħad ara. Dance, looking for romance, so Barbara Ann, and I told her I had a chance. Barbara Ann, Barbara Ann, you got me rocking in the road, rocking in the back of Barbara Ann, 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 Barbara Ann,
Minu dan? Titna millu li belda? Jow nejt il-Grace Borch ta' millu li belli? Ma tibqa ġista minn izbladdur, ċawek. U ma tistax ta' millu li belli, għax da, Peter, ħareġ hekk tliet snin ilu fi program li konna namlu f'pjazza. Peter Gollywog Carbonaro, eh? Peter? Lewen edda kandu xarru parrokka, alright? Għax tijak mwix! Ma tix immissu tijak u ħana rakux parrokka. Eh, ħammis tijak, ħammis tijak, eh? Jow xartajnejk? Eh? Taf li etnarak mil-viċin, taf xisom xartajnejk? Eh, xisom. Iktar goffi minn ta' Pier Portelli. Serjeta. Misek tiplak jom ftit, insomma, ġilli sar il-ħin, eh, ħammur lem. Memx ta' ġilli kax sar il-ħin, jina najlek proset tal-parrokka li blow jajt. Proset ta' xartajnejk? Dik l-istess parrokka? Dik l-istess parrokka li kellu Peter, aqtaħħa. Zokra, zokra, zokra. Tajjeb il-iqaf! Zokra, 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 zokra. Iqaf, eja. Tajjeb li tkun taf, illi aħna, inti meta jiena ġejt fil-programm, inti ġibt li l-kuxjenza tiegħi. Iva. Aħna fittixna ħafna l-kuxjenza tiegħek u sibniha wkoll. Eħe. Sfortunatament il-kuxjenza tiegħek tant tisti minnek. Laqalt najdi speċinina laqqas biss ma rrid nuri wiċċu qed nipprova nagħti r-riżenja milli nkun il-kuxjenza ta' Lou John Bindi għaliex anke jibdi tistħi li hija l-kuxjenza tiegħek. Tejja maħjar milli jkolli kuxjenza bħal tiegħek ta' Mariangela Laws. Tiegħek tistħi minnek! Ma ġara xejn. Middejjaqx jien. Ma tidejjax li tistħi minnek? Laqgħa xejn. Għamilt xi riżoluzzjoni għal miliet forsi li jkollok naqri ktar dbissima u li tferraħ naqra nislok tkun daqshekk arroganti? Iva, li nibbarja n-numru tal-mobile tiegħek għax għażistni ċempilli biex niġi fuq dan il-programm għallajtni u dejjaqti Mariangela Laws. Mela, jiena naħseb li m'għandix iktar mistoqsijiet għalik. Ovvja. Sfortunatament ma ħadna xejn minnek għax inti bniedem vojt. Aġel, aġel ħammur lem. Bniedem vojt. Aġel għax vera biżi. M'hemmx tieħu minnek. Vera biżi. Jiena nawguralek għall-programm min missu. Bindi majna, fej l-affarijiet tagħkom siru l-affarijiet tiegħi. L-affarijiet tiegħek illum saru l-affarijiet tagħna naturalment ma tantx kienu interessanti għax mhuwiex interessanti. Vera nispera li ħadtu pjaċir din l-intervista. U allura ngħidulek grazzi ħafna lilek u l-parrokka li għandek. Beautiful, please, diska ta' beautiful. Beautiful! Beautiful! Itfawlu l-hom belli komela mhux beautiful! Ketxu il-barra! L-arroganza hija inkredibbli ta' dan il-bniedem. Imma insomma jgħidu kulħadd jista' jinbidel mas-sena l-ġdida u niskuża ruħi u naħseb illi ħaqhom ċabċipa n-nies kollha li semma. Li narhom vera nis najs, Lou Bondi, il-Grace, il-Kjara ovvjament.